18 ta' Settembru, San Giuseppe ta' Copertino, saċerdot u reliġjuż għex bejn l-1603 u l-1663. Diffiċli biex wieħed isib qaddis ieħor li beda l-ħajja tiegħu b'tant diżabbiltajiet daqs Giuseppe Desa li twieled fi 17 ta' Ġunju fir-raħal ċkejken ta' Copertino bejn Brindisi u Arantranto fl-Italja. Missieru Mastru Daxxafqir kellu tant dejn li kellu jbih id-dar fejn kienet tgħix il-familja biex jifdi d-dejn. Difatti, Giuseppe twieled ġo kamra warba fuq il-parti ta' wara tad-dar fejn ommu kienet qiegħda tinħeba bil-mistħija tal-faqar li waqa' fuqhom. Wara ftit miet missieru. It-tifel għex ħajja miżera, nieqsa mis-sustanzi u marradi, tant li kien ilaqqat kull marda li tkun għaddejja u kien fil-pont tal-mewt ħafna drabi. Fl-iskola kien dejjem l-aħħar tal-klassi u lanqas biss ma kellu l-ħila ifisser dak li xtaq jgħid. Kien dejjem qisu sturdut u skantat, dejjem ħalqu miftuħ qisu iblaħ, tant li qala wielu bokka aperta ħalq miftuħ. Kien saħansitra jinsa imur jiekol u wara jiskuża ruħu għax nesa. Kien tant jinħasad mix-xejn li anki jekk kombinazzjoni d-doqqambina ta' knisja u sejjer l-iskola kienu jaqawlu il-kodba minn idejh. Darba ipprova jidħol ma' skarpan biex jitgħallem is-sena, imma lar nexxielu jagħmel żarbun u lanqas almenu jsewwi xi wieħed. Tant ma kien tajjeb għal xejn li janqas ommu stess ma riditu magħha. Għalija kien toqol u xkiel. Kien hemm żewġ ħwejjeġ favur tiegħu, dik li almenu kien jaċċetta lilu nnifsu kif kien bin-nuqqasijiet tiegħu kollha, tant li hu stess kien isejjaħ lilu nnifsu il-ħmar, u l-oħra dik li mhux biss kien iħobb jitlob ħafna, iżda wkoll devot verament mill-qalb ta' Omna Marija. L-ġken ħaġa li kien jilmaħ kienet biżżejjed biex tfakru fil-kobru fl-imħabba ta' Alla għalina. Kull ħlejqa kienet biżżejjed biex jiċċassa fuqha u titfgħu festasi ta' mħabba lejn il-ħallieq. Bil-mod il-mod din l-imħabba profonda immanifestat ruħha mhux biss f'sensiela ta' mumenti ta' estasi imma anki ta' mirakli ta' fejqan u ta' ġrajiet sopranaturali li ma nsibuhom imsemmija fil-ħajja ta' ebda qaddis ieħor. Isib ruħu fit-triq imċerċer. Darba, meta Giuseppe kellu 17-il sena, ġi patri jitlob il-karità fir-raħal tiegħu. Kif rah Giuseppe ħass li hu wkoll seta' jagħmel dak ix-xogħol, jidħol patri u jaqla l-ħobża ta' kuljum b'dak il-mod. Beda jħabbat il-bibien ta' monasteru wieħed wara l-ieħor sakemm fl-aħħar ġie aċċettat bħala lajk minn komunità ta' Kapuċċini. Imma kien kollu għal xejn, ma seta' jdaħħal xejn f'moħħu. Barra minn hekk il-patrijiet ma felħux għal dawk il-mumenti ta' aljenazzjoni li ta' spiss kien jaqa' fihom, filli kien ikun qed jaħdem u filli jieqaf ċass u skantat. Jekk mhux ukoll jaqa' arkubtejh ikun fejn ikun. Il-platti jaqawlu minn idejh u jitfarku mal-art. Biex forsi iġeluh joqgħod aktar attent saħansitra rabtulu biċċiet ta' ċaqquf li kisser ma' ħwejġu biex iżommu attent. Imma kollox għal xejn. Fl-aħħar wara 8 xhur ma felħux iżjed u kellhom ikeċċuh. Darba qal li l-aktar ġurnata qibsa ta' ħajtu kienet dik meta kellu inneħħi iċ-ċoqqa minn fuqu. Ħassu qishom qegħdin iqaxxrulu il-ġilda minn fuqu. Giuseppe sab ruħu fit-triq imċerċer, bi ħwejġu mqattajn u ma jafx se jaqbad jagħmel. Qabad it-triq għal anzijjuh li kien negozjant u jagħmilha tajjeb. Imma kif wasal għandu għala tajjira kif imiss u reġa' sab ruħu fit-triq mingħajr ċenteżmu fil-but. Telaq lejn Copertino, ir-raħal tiegħu, mar lejn id-dwejra t'ommu. Fetaħ il-bieb u daħal. Ra lill-ommu
u waqaf l-art qudiema sturdut u mifluġ għall-aħħar, tant li ma felaħx il-issen kelma. Seta biss iħares lejn ommu bajnejh mimlijin dmuħ jitlob ħniena, imma anqas ommu ma ħennet għalih. Keċċewh mill-kunvent, keċċewk mill-kunvent qaltlu ommu, waqqajtilna wiċċna l-art, itlaq minn hawn ma tiswa l-xejn, mur il-ħabs jekk trid, jew mur fuq il-baħar, jekk tibqa' hawn tmut bil-ġuħ. Imbagħad ommu marret għand ħuha li kien Franġiskan konventwal fi Grotella u ilmentat kif il-kapuċċini keċċew lil-bina b'dak il-mod u talbithom ituh xi xogħol ieħor ikun x'ikun basta jżommuh. Il-Franġiskani aċċettawh bħala terzjarju u tawh ix-xogħol li jieħu ħsieb il-bal li kellhom fl-istalla. Giuseppi tajġ kemm feraħ. Għalkemm ma setax jilbes iċ-ċoqqa ta' Franġiskan, għalmenu seta' jkun is-seftur tagħhom. Jilqawh fl-ordni, l-umiltà, il-paċenzja, il-qdusija u l-ubbidjenza ta' Giuseppi, seftur mal-Franġiskani konventwali, malajr ġibdu l-ammirazzjoni tal-patrijiet. Qatt ma kien igerger u kien jaċċetta kull ma jagħtuh bil-ferħ, ħwejjeġ u ikel ikun x'ikun, saħansitra ma kienx jiddejjaq jorqod fuq tavla li kien hemm fl-istalla tal-bal li kien jieħu ħsieb huwa. Mhux biss, imma anki offra li jmur jittallab għal bżonnijiet tal-patrijiet kif kienet id-drawwa ta' dak iż-żmien. Kien dejjem ferħan u jilqa' lil kulħadd bid-bissima. Tant ammirawh li deċidew li jaċċettawh fl-ordni tagħhom u jħalluh ukoll jipprepara ruħu biex jirċievi l-ordni sagri. Dan kien fis-sena 1625 meta kellu madwar 22 sena. L-istudju kien ħaġa qibsa ħafna għal Giuseppi, bilkemm irnexxielu jitgħallem jaqra u jikteb u qatt ma kellu l-ħira ifisser fi kliemu xi passaġġ mill-iskrittura ħlief oħroġ il-għaġeb wieħed biss. Dan kien Luqa kapitlu 11 vers 27. Ħin il-ġuf li ġibek fid-dinja. Meta kien jaqbad jitkellem fuq dak il-vers ma kienx ikun jista' jieqaf għax tant kien jintilef l-imħabba li kellu lejn Marija Omm Alla. Ħaġa li ma titwemminx, imma meta kellu jersaq quddiem l-isqof biex jeżaminaha qabel ma jista' jirċievi d-dijakunat, l-isqof talbju spjegazzjoni preċiża ta' dik is-silta li tant kien iħobb. Naturalment Giuseppi ma setax imur aħjar. Kien baqa' għadma oħra għax is-sena ta' wara kellu jagħmel l-eżami qabel jirċievi s-saċerdozju, imma x'ġara? L-isqof kien tant impressjonat bir-risposti tajbin li tawh l-ewwel grupp ta' kandidati li iddeċida li jaċċetta anki lil dawk li kien għad baqa' mingħajr ma jeżaminhom u Giuseppi kien wieħed minnhom. Tassew li riditu l-Madonna. Giuseppi issa kellu 25 sena meta beda jqaddes, imma baqa' umli bħal qabel. Kien imur jaħsel il-platti fil-kċina, jaħsel l-art, iġorr il-briks u t-tajn u jagħmel ix-xogħol kollu li l-oħrajn ma kinux iridu jagħmlu. Issa però bdew jidhru fih fenomeni tal-għaġeb li forsi ma deru fl-ebda qaddis ieħor. Waqt il-ħin tat-talb kien ta' spiss jintilef, estasi ta' mħabba għal mulej u jdum hekk għal sigħat sħaħ. Ħutu l-patrijiet li kienu inigżuh u anki imissuh bil-ġmawart biex forsi għajmuh mill-estasi kollu għal xejn. Kien jiġi f'siktu biss meta kien jordnalu is-superjur tiegħu u dak il-ħin ta' estasi divina tal-imħabba ta' Alla u stess kien isejjaħlu sturdament. Bl-interċessjoni tiegħu saru qatt kbir ta' mirakli, kien imiss l-għajnejn ta' nies omja u jiġu jaraw, jerfa' tarbija mifluġa f'dirajh u din tfiq fil-pront. Kien jikteb il-barkiet ta' San Franġis fuq karta u ħafna minn dawk li kienet tiġihom f'idejhom mar-raħal kollu kienu jfiequ. Kien jaqra l-qlub bilkemm kien jaf jaqra u jikteb u madankollu kellu erf divin tant li kien isolvi problemi dottrinali li żjed diffiċli. In-nies kienu jmorru biħġarhom biex iqerru għandu u meta kien imur jittallab ta' spiss kienu jaqtawlu xi biċċa miċ-ċoqqa biex iżommuha b'devozzjoni.
il-Qaddis li jtir. San Giuseppe ta' Copertino hu magħruf bħala l-Qaddis li jtir minħabba d-don li kellu li jinqata' mill-art. Ta' spiss waqt il-qudies kien jinqata' u jola anke xi drabi meta kien jiċċassa fejn xi pittura tal-Madonna fis-saqaf tal-Knisja u jidħol f'meditazzjoni profonda kien mhux biss jinqata' mill-art imma jola saħdejn il-pittura fis-saqaf. Anki waqt l-ikel ġieli kien jidħol f'estasi u jola il fuq bil-platt f'idejh. Meta kien ikun fil-kampanja mhux l-ewwel darba li kien itir għal fuq xi siġra u joqgħod hemm mitluf fil-meditazzjoni. Dawn il-fenomeni kienu jarawhom mijiet ta' nies u xi wħud minnhom huma rrekordjati uffiċjalment. Darba waħda, u dan il-fatt u wieħed minn dawk magħrufin uffiċjalment, xi ħaddiema kienu qegħdin isibu diffikultà biex iwaħħlu salib kbir, twil 36 pied fil-ħofra tiegħu bejn żewġ slaleb oħra. Giuseppe Rom inqata' mill-art u għola l fuq, qabad is-salib qisu xi tibna u niżlu fil-ħofra tiegħu. Minħabba dawn il-fenomeni straordinari matul il-35 sena tas-saċerdozju tiegħu, Giuseppe kien sospiż għal ħafna żmien milli jqaddes fil-Knisja. Seta' biss jqaddes f'kappella privata, ma setax jiekol fir-refitorju, ma setax jirreċita l-uffiċċju divin mal-komunità u lanqas ma seta' jieħu parti f'xi proċessjoni. Kien hemm saħansitra minn beda jissuspetta ħażin fih u li kien qed jagħmel dak kollu biex jitkessaħ li rrid jaqla l-inkwiet u akkużawh quddiem il-Vigarju Ġenerali. Minħabba fek, Giuseppe kellu jidher quddiem l-Inkwiżituri ta' Napli, imma dawn ma sabu ebda ħtija fih. Batuh quddiem il-Ministru Ġenerali tal-Ordni f'Ruma, dan baqa' impressjonat bl-umiltà ta' Giuseppe. Fl-aħħar kellu jidher quddiem il-Papa Urbanu 8 kif sapruhu quddiem il-Papa Giuseppe waqa' f'estasi u nqata' mill-art baġeb ta' kulħadd. Mewtu. Fis-sena 1653 l-Inkwiżituri ta' Perugia ġew ordnati li jibatu lil Giuseppe lura lil Kapuċċini u li jinżamm f'xi kunvent il-bogħod maqtuh min-nies. Meta n-nies saru jafu fejn kien u bdew imorru jfittxu hemm lil Giuseppe ħaduh f'kunvent ieħor u mbagħad f'ieħor u ieħor. Dan baqa' sejjer hekk għal 4 snin sħaħ. Fis-sena 1657 batuh lura lill-ordni tal-konventwali fil-kunvent ta' Osimo fejn qeduh f'ċella żgħira b'kappella privata magħha. L-uniċi nies li setgħu jarawh kienu dawk biss magħżula minn fost il-kleru, iżda kien waqa' tista' tgħid f'estasi kontinwa. Issa li ġie maqtuh minn man-nies, Giuseppe ħassu maħbub minn Alla aktar minn qatt qabel. Giuseppe kellu l-ordni li qatt ma jitlaq minn Osimo. Fl-10 ta' Awwissu tas-sena 1663 f'daqqa waħda qabdu attakk ta' deni li ma rridx iħallih. Giuseppe xorta baqa' jqaddes sa ma waslet il-festa tal-Assunzjoni. Minn dakinhar ma felaħx iżjed u kellu jibqa' fis-sodda, imma qatt ma tilef tqarbina. Fl-aħħar meta wasal fi stat ħażin ħafna, irċieva l-griżma tal-morda u fit-18 ta' Settembru tas-sena 1663 ħalla dan il-wied ta' dmuħ waqt li bitbissima fuq wiċċu tenna l-kliem ta' San Pawl. Ix-xewqa tiegħi hi li mmur u ninaqat ma' Kristu. Il-Papa Klement 8 ikkanonizzah fis-sena 1767. Fi żmien San Giuseppe ħadd ma kien isemmi it-titjir bl-ajru. Kien għadu kmin wisq. Imma meta vvintaw l-ajruplani fis-seklu 20, San Giuseppe ta' Copertino ġie magħżul bħala il-patrun tal-ivvjaġġar bl-ajru u tal-piloti. Illum ukoll huma ħafna dawk l-istudenti li jitolbu lil San Giuseppe ta' Copertino biex jinterċedi għalihom ħalli jgħaddu mill-eżamijiet. Xtaqt nagħżel xi siltiet meħuda minn ktieb tal-Papa San Giovanni Pawlu II lill-Ministeru Ġenerali
tal-Ordni Franġiskan tal-Patrijiet Minuri Konventwali fl-okkażjoni tal-400 sena mit-twelid ta' San Giuseppe ta' Copertino. San Giuseppe ta' Copertino ikompli jiddi fi żmienna bħala fanal li jdawwal il-mixja ta' kuljum ta' dawk li jirrikorru għall-interċessjoni ċelesti tiegħu. Bħala patrun tal-istudenti, San Giuseppe ta' Copertino jagħti kuraġġ lid-dinja tal-kultura, mod partikolari tal-iskola. Huwa propju minħabba id-doċilità interjuri għall-erf divin tiegħu li dan il-qaddis singolari jista' jipproponilna lilu nnifsu bħala gwida spiritwali lil kull kategorija ta' nies. Mis-sema issa ma jaqafx jipproteġi u jsaħħaħ lil dawk li jsegwu l-passi tiegħu u li beħsibhom jikkonvertu lejn Alla u jimxu fema sħiħa fit-triq tal-qdusija. Aspett ieħor importanti tal-ispiritwalità tiegħu kienet l-imħabba lejn l-Ewkaristija. Iċ-ċelebrazzjoni tal-Quddiesa mqazza kif ukoll is-sigħat twal li kien iqatta fl-adorazzjoni quddiem it-tabernaklu kienu il-qalba tal-ħajja tiegħu ta' talb u ta' kontemplazzjoni. Kien iqis is-sagrament tal-altar bħala l-ikel tal-anġli, misteru tal-fidi imħolli minn Ġesu l-Knisja tiegħu, sagrament li fih l-iben ta' Alla magħmul bniedem ma jidirx lil-fidil li wiċċ imwiċċ imma qalb ma' qalb. F'dan il-misteru kbir kif jgħid, Alla tagħna it-teżori kollha tas-setat divini u għamilha possibbli biex nieħdu sehem fil-ħnina divina tiegħu. Minn dan il-kuntatt ta' kuljum ma' Ġesu Ewkaristija huwa kien jikseb is-serenità u l-paċi li mbagħad kien jitrasmetti lil dawk li kien jiltaqa' magħhom, waqt li jfakkar li b'dan il-mod aħna lkoll pellegrini u qorba fil-mixja tagħna lejn l-eternità. U x'ngħidu għad-devozzjoni filjali u mqanqla li kellu lejn il-Verġni Marija. Sa minn żożitu der jieqaf fit-tul friġnejn il-Madonna tal-Grazzi fis-Santwarju ta' Galaton. Aktar tant kien jieqaf biex jikkontempla x-xbija tant għażiża għalih tal-Verġni ta' Grottella li kienet is-sieħba tiegħu tul ħajtu kollha. Fl-aħħar nett, fil-konvent ta' Osimo fejn għadda l-aħħar snin ta' ħajtu kien idawwar ħarstu lejn il-Bażilika ta' Loreto, ċentru ta' devozzjoni Marjana. Għalih Marija kienet l-om tas-sew li magħha kellu r-rapport ta' iben sempliċi u konfidenza sinċira. Illum ukoll huwa itenni lid-devoti li jersqu lejh din hija l-protettriċi, Sinjura, Patruna, Om, Arusa, Għajnuna tagħna. F'San Giuseppe ta' Copertino, tant għażiż għall-poplu, jiddi l-erf ta' ċkejknin u l-ispirtu tal-beatitudi tal-Vanġelu. Matul il-ħajja tiegħu kollha huwa juri t-triq li twassal għal ferħ vera, ukoll jekk fost it-taħbit u d-batija, ferħ li ġej minn fuq u li jitwielet mill-imħabba lejn Alla u lejn l-aħwa, frott ta' tfittxija twila u impenji attiva tal-vera ġid u għaldaqstant kontaġġuża għal min jiġi f'kuntatt magħha. Jekk minħabba tal-impenn intens u sħiħ tal-asċeżi nisranija tiegħu, dan il-qaddis jista' jidher quddiem il-ħarsa superfiċjali bħala bniedem ross, sever u rigorus, fir-realtà iżda huwa bniedem ta' ferħ, ta' min iħobbu u tkuli ma' kulħadd. Anzi, dawk li kitbu dwaru jirreferu li jur nexxielu jittrasmetti il-ferħ qaddis u Franġiskan tiegħu permezz tal-mod kif kien jitlob moni kompożizzjonijiet mużikali sbieħ u minn versi popolari li kienu jissaħħu lil min jisimgħu u jqanqlu mill-ġdid id-devozzjoni. Dawn il-karatteristiċi kollha iresqu spiritwalment viċin lil San Giuseppe ta' Copertino lejn il-bniedem ta' żbienna. F'kelma waħda, ix-xhieda erojka tal-Vanġelu ta' dan il-bniedem ta' Alla li jiġbdek, magħruf mill-Knisja u propost mill-ġdid lill-irġiel u lin-nisa ta' żmienna, hija għalina wkoll sejħa qawwija biex ngħixu imqanqla u bħeġġa il-fidi tagħna fis-sitwazzjonijiet differenti u komplessi ta' żmien li qed ngħixu fih.
talba. O Alla, fil-għerf tiegħek tal-għaġeb, intrid li l-iben il-waħdini tiegħek merfuh mill-art jiġbed kollox lejh. Fil-ħnina tiegħek għamel li bil-merti u fuq l-eżempju ta' San Giuseppe ta' Copertino ninfatmu mix-xewqat kollha tad-dinja u hekk inkunu nistgħu nixbħu tassew lil libnek. Nitolbuk dan bl-istess Kristu Sidna. Amen.